Jekk għad kien bżon konferma li għal diversi snin kien ħlas sostanzjali li wassal biex miet ta' familji ma jibatux li l fċentri ta' ħarsin ta' tfal bil-konsegwenza li ħafna miet ma qabli l-om xieħorġu emdin ta' studju tal unjoni Ewropea. Studju li huwa bazat fuq il-qada tal-familji fis-sena 2012 qabel f'pajjiżna kien hemm bidla fl-amministrazzjoni li ddeċidiet li għandha timplementa din il-miżura b'mod mill-aktar fis f'artiklu dwar il-ħtiġa ta' kera ċessibli għal kulħat, anke minħabba l-ħtiġa tal-inklużjoni, il-Komissjoni Ewropea referi tal-barriri biex dan ikun ċessibli. Kina li saret referenza għal-mod kif sal-2012, 78% tal-Maltin kienu jaraw il-ħlas pala l-akbar pis biex jibatu l lulidom fċentri għal-ħarsin tat tfal dan fl-imkien mal-Gregi u ċittadini tal-Renjuniet. Il-situazzjonin bidlet wara li l-gvern njida l iskema ta' ċajl-kerbxen fkas fejn il-ġenitori jahdmu. Tant li l-lum telawal 85 ċentri tal-ħarsin ta' tfall i-reġistrati f-pajizna. 13 minnum infetħu ġodda wara li d-dahlet l iskema f 2014 fil waqt li oħrajn kabru l-operattaħom operat biex l iskema tħadzmet il-gvern għet jinvesti miljoni ta' euro kull-sena. Dan an Danan ankex fil-ewel sena u nofstaħha kienu aktar minn 4.000 itfall li benefikaw minna.